ħames tim ta' bluwa kuluri u divertiment jiddominaw il-festi tal-karnival ġewwa pajjiżna. Jimli fihom it-tfal jidħlu f'dinja maġika u għal darba f'sena jilbsu tal-personaġġ favorit tagħhom. Iżda mhux biss. Għal darba f'sena hu. Għaliex anke l-kbar jintilfu fid-dinja tal-karnival. F'dawn iż-żminijiet ukoll tqum il-ġdid jekk wasal xi żmien li fil-karnival indaħlu s-satira politika. Ovvja dika jiena nistennew għax illum il-ġurnata ġejna f'sitwazzjoni. Li trid tkisser moħħok suġġett ħassib. U s-sara ta' politika minn żewġ naħiet hemm minn moment taqbad naħseb insibu l xi ħadd. Sa ċertu punt iva, uġġett sabiħ ħafna u nuħdu pjaċib dawn l-affarijiet. Basta ma weġġawx ċertu nies. Staqsejna wkoll lin-nies preżenti. Taqbel li għandha tidħol is-satira politika fil-karnival. Għala le iva. Ma naħsibx sa iktar bħala pjaċiru hekk. O le le, palissa mhux żmien politiċi hux palissa. Iva naqbel. Veri taqbel għanna għanit qobil politiċi f'da naqbel hija. Sedan it-tant illu wara nofsinhar f'temp sajfi, it-tella d-defile tradizzjonali tal-ħadd wara nofsinhar. Karrijiet u maskaruni daru mat-toroq ewlenin tal-Belt Valletta u ferħu lil dawk preżenti.